L-eks deputat nazzjonalista Mario Gallia ħareġ pubblikament jesprimi l-appoġġ tiegħu lill-eks viċi kap nazzjonalista Robert Arrigo wara li nhar is-Sibt żvela l-weġa li għandu f'qalbu għal kif twarrab mit-tmexxija tal-partit tiegħu stess. F'kummenti li tella fuq il-paġna tiegħu fuq il-Facebook, Gallia tenna dak li kien qal wara li rriżenja mill-partit fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali li għaddiet. Jiġifieri li Bernard Grech u tmexxija tiegħu għamlu ħajjed ċerti nies tal-Partit Nazzjonalista stess infern. Mario Gallia kiteb, Robert Arrigo u l-aħħar wieħed minn lista twila ta' nies li spiċċaw għaddew minn infern taħt it-tmexxija tal-PN ta' Ifret u Saltan. Ma stajtx ma nurix solidarjetà ma' sieħbi Robert Arrigo. Kif irriżenjajt kontat li s-sitwazzjoni fil-PN hija velenuża. Flok nixbdu nies ġodda lejn il-PN spiċċajna nafru lil min ta' ħajtu u saħħtu għall-partit. Grazzi ħafna u kuraġġ, għażiż sieħbi Robert. Nhar is-Sibt Robert Arrigo esprima l-uġieħ tiegħu dwar kif ġiet trattat mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Sosta li huwa twarrab u qalulu li huwa tajjeb biss biex jiġbor il-flus. Weġġajt iva. Ħafna. Ukoll. X'ma kontx naf għalfej u sallum ma nafx għalfej. Twarrabt jiena wkoll. Weġġajt iva. Għax ma nafx għalfej. Wara meeting ħażabbar, jiena twaqqaft ma kellix il-permess nitla fil-first floor tal-PN ħażabbar. Mario De Giorgio waqqafni. Weġġajt iva. Taf tas-sliema. Waqt il-kampanja elettorali iva. Jiġi Envin Bartolo u jgħid li inti isfel, mhux fuq il-park. U bajt bil-wifqa isfel. Affarijiet li qatt m'għandhom isiru. Never again. Jiqbalek dik id-dieqa, dik it-toma qarsa ta' xi ħaġa li inti ħabbejt tant. Kont kapaċi niġbor il-flus biss, jgħiduli. Kienu bosta dawk il-partitari nazzjonalisti li reaġixxew għal kummenti li kiteb Mario Gallia. Ħarġet ċara l-korla kontra tmexxija attwali tal-partit. Waħda minn dawk li kitbet li qalet li taf lid-deputat Ivan Bartolo tal-Mosta, qalet li għalkemm huma jgħid xejn fuq is-sitwazzjoni, innotat ħafna silenzju u li nbidel man-nies. Qalet li taf li qed ikollu swid ta' qalb u li għalqulu kull mezz biex ma jitkellem imkien. U din ċertament li weġġatu. Hija qalet li fil-waqt li dawk li huma l-vittmi ta' din il-politika ta' tmexxija tal-partit qed jomu min għamel din il-ħsara għad jereq. Ieħor kiteb li din l-istorja ilha sejra u ħraxet bil-ħdura u l-mibeda minn meta ma aċċettawx lil Adrian Delija bħala kap. Huwa qal li l-unika soluzzjoni li jara hija li l-Partit Nazzjonalista jinqasam għax it-tmexxija li hemm mhix se titlaq.